Mela, inti jismek Jesmond Falson. Jesmond, inti għandek testimonjanza ta' xamel miegħek il-mulej, grazzi mulej li Kristu waħaj. Ejdina daqxej xkellek, xġralek u xamel miegħek il-mulej. Mela, biex s-sibt la dassib ta' qabel il-preach, il-pastor għal għaw xaħat li qed ibati b'nixxija ta' dem. Amen. Għal fisem sidna Ġesu Kristu jkun infejja. Amen. Dak il-ħin jien ħassejt sħana kbira ġo fija. Wow. Mela, jien konti li sena u nofs imbagħad kontinwament nixxija ta' dem kull darba npoġġi fuq toilet il-ħin kollu ħireġ id-dem. Jesus. Prattikament dak ġej mill-morliti, il-problema u dejjem tlabt biex Alla ifejjaqni. Amen. Emmint li ħanaqla il-fejqan Amen. u grazzi l-mulej il-fejqan ġi instantanjament dak il-ħin li il-pastor Thank you, Jesus. tkellem qabel il-preach. Prattikament issili nearly 2 weeks Wow. u zero. U inti kont għaddem kull-jum ġifiri? Kull-jum. Ġifieri mhux U kien qed koinċidenza. jiżdied. No, u kien qed jiżdied Istra. reċentement. Fil-fatt mort għand it-tabib u għandu jagħmel li xi testijiet, imissa ħanberħu fit-testijiet. Gloria! Thank you, Jesus! U ħajjek ma tabib mort. Alleluja! Najdlu mort għanzina Ġesu. Alleluja! Gloria l-mulej! Grazzi tal-esaw di testimonjanza u jalla ħafna jkunu berkin bija u jiġi gloria tal-sidna Ġesu Kristu. Grazie.